Robert Abela qed jitlob illi il-miliet u t-timpana isolvu kollox u li l-festi jistgħu jtemmu l-frustrazzjoni li spiċċa inbela fiha il-Labor. Qar il-preżentatur Xavier Balzan fil-Malta Today permezz ta' artiklu li kompla jitfa' dubji serji fuq il-leadership ta' Robert Abela. Balzan jiddeskrivi s-sitwazzjoni fil-Labor f'dawn l-aħħar ġimgħat bil-kelma dalma. Dan għaliex kien propju Ministru Laburista illi alluda għal dan. Il-kriżi tal-Prim Ministru komplit tikber wara li ġew żvelati żewġ skandli brabta ma' Clayton Bartolo u l-mara tiegħu. Xavier Balzan spjega il ħadd ma kien jemmen illi Bartolo kien daqshekk stupidu u għal minn hekk illi jemmen li għax il-flus maħmuġin kienu trasferiti f'bank allura kienu leġittimi. Bħalma ħaseb Joseph Muscat meta ħa flus minn kumpanija involuta ma' Stewart Healthcare wara li kien sfurzat jirreżenja. Intant ġi spjegat ukoll kif is-sentiment fil-Labor kien wieħed ta' xokk għal dawn l-aħħar żviluppi. Kulħadd jistaqsi kif jista' jkun illi dawk li jħufu fil-kuruturi ta' Kastilja ma kinux jafu illi l-FIAU u anka l-Pulizija kienu qed iżommu għajnejhom fuq Clayton Bartolo. Xavier Balzan insista illi dan l-iskandlu minkejja illi ma kienx kbir bħalma kien tal-Vitals huwa wieħed illi juri abbuż faċċat u ħoloq inkwiet kbir fil-qalba tal-Labor.